L-erba' beda l-perjodu tar-Randan, 40 jum ta' talb u penitenza bitħejjija ċ-ċelebrazzjoni tal-Passjoni l-Mewt u l-qawmien mill-Mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Manet News Father Charles Tabone spjega l-importanza li f'dan iż-żmien nersqu aktar lejn Alla permezz tat-talb u s-sawm. Huwa żmien ta' talb, sawm u penitenza. Forsi t-talb nifmuha għax ma nistax nersaq lejn Alla jekk jiena lil Alla ma nkellmux. Jekk irrid nersaq lejn xi ħadd, irrid nibda biex inkellmu. U allura il-Knisja tgħidilna żidu l-ħin tat-talb tagħkom. Jekk ma titolbux kuljum, almenu fi żmien ir-Randan itolbu kuljum u ħallu lil Alla ikellimkom. Kemm f'ras ir-Randan kif ukoll fil-ġimgħa l-kbira daw kollha fl-età ta' bejn 18 u 60 sena għandhom dmir li jsumu barra dawk li huma skużati. Il-Knisja Kattolika tħeġġeġ anke lill-adolescenti sabiex jagħmlu xi forma ta' sagrifiċċju. Jekk inti torbot is-sawm mal-ħsieb li tersaq lejn Alla, jista' jkun illi meta tħoss naqra l-ġuħ għax ma tkunx qed tiekol il-ħin kollu, allura tħoss naqra l-ġuħ. Inti tiftakar għaliex qed tħoss il-ġuħ, tiftakar illi qed tħoss il-ġuħ biex tersaq lejn Alla u tagħmel hekk. Il-Knisja tħeġġeġ ukoll lill-insara kollha sabiex jattendu l-eżerċizzji spiritwali jaqraw il-kelma t'Alla kif ukoll jieħdu sehem fis-sagramenti. Father Charles jgħidilna li fuq kollox huwa obbligu tal-insara li f'dawn l-40 jum jersqu aktar lejn Alla. Jekk jien nisrani li nemmen u nipprova ngħix ta' nisrani, nistax inħalli daw l-40 ġurnata jgħaddu mingħajr ma jiena nagħmel sforz biex nersaq aktar lejn Alla, ħalli napprezza x'għamel għalija, meta bat lill-ibnu li sar bniedem, bata, miet u qam mill-mewt biex li salvani jagħmilni wieħed minn ulied Alla. U f'dan il-jum l-Arċisqof ta' Malta Monsignor Charles Scicluna mal-Kapitlu tal-Katedral iċċelebra l-Qudies ta' Ras ir-Randan fil-Konkatedral ta' San Ġwan fis-6:30 ta' filgħaxija. Il-quddiesa inkludiet it-berik u tqejjid tal-Irmiet. Il-Knisja ssostni li l-erba' tal-Irmiet hija festa Kattolika importanti u għalhekk għandha tibqa' tkun iċċelebrata b'devozzjoni.